ħallewhom marrieħhom għal b'xebattajn għadajjar u nġeni. Numru ta' bejjija tal-ħaxix li jarmaw fis-suq tal-bdiewa f'Taqali għalulna kif l-aħħar ġranet spiċċaw ma jafux se jaqbdu jagħmlu, hekk kif il-maġġoranza tat-toroq f'Taqali ilhom xhur bix-xogħol għaddej fihom. Bil-bejja issa spiċċaw f'post diżastruż. Wieħed mill-bejja, John Bartolo, spjegalna kif l-awtoritajiet injoraw it-talbiet tagħhom biex ikollhom post sigur sakemm jitlesta x-xogħol. ġibuna u ġal-ilma ġal-għadajja jisna papi u mxarbin nasa. Kemm għandkom f'dis sitwazzjoni? Jinnaf, bess l-lum għaw l-inġen jilaħdmu ma' n-nies, ħafna sajfti, biex ma l-weġġewx n-nies, f'tal-xi daqqa ta' gaffa, titaqqa attent. Ja, ma nufx jgħet li ġil, toja bajnejk. U kompla jispjega kif mhux talli ma tawhomx post sigur iżda saħansitra kienu wiegħda tinda biex tilqalhom kontra l-elementi li ma tinda m'għandhomx idea meta se ssir. Weduna li kellha ssir tinda kellha tibda xi sena u nofs. Qed tkun lesta ġaddit sena u ma jgħinna xejn. Is-sibt li għandha l-istess bejja sabu l-parkeġġ li s-soltu jużaw mimli karozzi parkjati. Dan hekk kif fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet kien hemm attività tal-massa f'Taqali. L-awtoritajiet qatt ma tawhom avviż u gwida dwar dan. Xejn ġejna is-sebt li għadha aħna narmaw is-sebt u tlieta. Ispoċċajna ma nafux fejn ħammu narmaw. Imbagħad ġejna sibna l-post kif kienna qabel. Issa ġejna hawnhekk in-nies ħadd ma naf bina jdina hawnhekk inħorsu li ċassaw lejn xulxin. Għax ħadd ma għamlilna appoġġ. U fil-waqt ma kellhomx idea x'suppost jagħmlu, l-aġenzija li għaw taħta pruvat twissihom biex ma jitkellmux dwar dan kollu li għaddejjin minnu, fil-waqt li ma tagħthomx l-ebda soluzzjonijiet.